il-ħadd ta' 33 ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 13, versi minn 24 sa 32. F'dak iż-żmien Ġesu qal: imma f'dawk il-jiem, wara dawk id-dwejjaq, il-kwiekeb jibdew jaqgħu mis-sema. Imbagħad jaraw li l-bin il-bniedem ġej fis-sħab b'qawwa kbira u bi glorja. U mbagħad jibgħat l-anġli biex jiġbor flimkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ, minn tarf l-art sa tarf is-sema. Mis-siġra tat-tin talmu din il-parabola: meta il-fera tagħha tirtab u tarmi l-weraq, intom tintebħu lis-sajf fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu wafu li hu fil-qrib, fil-bieb. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel qabel ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Dwar dak il-jum u s-sija ħadd ma jaf meta se jaslu, anqas l-anġli fis-sema u anqas l-iben, ħadd ħlief il-missier. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Għaliex Ġesu juża l-immaġini tas-siġra tat-tin biex jgħallem lid-dixxipli lezzjoni importanti dwar is-sinjali taż-żminijiet. It-tin kien sors komuni u importanti ta' ikel għall-lut ta' dak iż-żmien. Din is-siġra kienet tipproduċi frott darbtejn fis-sena, fil-ħarifa u fil-bidu tar-rebbija. L-ewwel frott kien jidher sewwa sew fl-ewwel jiem wara l-ikla tal-għid. Il-lut kienu jemnu li l-Messija meta jiġi kellu jkun bejn wieħed u ieħor f'dan iż-żmien li fih iwaqqaf is-saltna ta' Alla fi żmien il-għid. Is-sinjali tar-rebbija huma evidenti għal dawk kollha li jaraw. L-istess mod, is-sinjali tas-saltna ta' Alla u tal-miġja tiegħu ħajkunu evidenti fil-qrib tal-ġudizzju. Is-saltna ta' Alla tagħti l-ewwel frott tagħha fil-qlub ta' dawk li jirċievu bil-qalb il-kelma ta' Alla. Dawk li jafdaw f'Alla u fil-kelma tiegħu jagħtu frott fis-saltna tiegħu. U x'inhu il-frott ta' din is-saltna? Fl-ittra lir-Rumani, kapitlu 14, vers 17, insibu li s-saltna ta' Alla hi is-sewwa u l-paċi u l-ferħ fl-Ispirtu Santu. Ġesu jgħidilna ħaġa li ċerta: din id-dinja kif nafuha llum mhijiex se tibqa' dejjem. Tasal ukoll fit-tmiem tagħha. Meta Ġesu jerġa' jiġi fil-glorja u iwassal għall-milja tagħha is-saltna ta' Alla. Imbagħad, bħalma jgħidilna il-ktieb tar-Revelazzjonijiet jew inkella tal-Apokalissi, ikun hemm sema ġdid u art ġdida fejn il-mewt ma ssaltanx aktar. Fil-waqt li aħna ma nafux id-data u żmien ta' meta dan se jiġri, is-sinjali li t-tieni miġja tal-mulej se tkun fil-qrib se jkunu evidenti għal dawk li jagħtu każ. Aħna nistgħu nserħu rasna u noqogħdu fuq il-kelma ta' Alla, għaliex Alla hu nnifsu u ta' min jafdah. Il-kelma tiegħu tibqa' għal dejjem għax hu jimxi magħna b'fedeltà u jżomm il-wedied tiegħu. U inti
tħares il-qudiem bit-tama u bil-ferħ li Alla se jwettaq il-wedid kollha li għamlilna. Mulej Ġesu, għamel li s-saltna tiegħek tiġi u l-rieda tiegħek isseħ kemm fis-sema hekk ukoll hawn fl-art. Iftaħ li l-għajnejn tiegħi tal-fidi ħanara il-glorja tiegħek sa minn id-dinja stess. Aziza Ommi Marija, għallimni inżomm ukoll widnejja miftuħa biex jiena nifhem u nobdi il-kelma ta' ibnek u għenni biex jiena niftaħ il-bib ta' qalbi ħalli bħalek jiena f'ħajti dejjem nilqa il-Ġesu bħala r-Re u s-Salvatur tiegħi sa dakinhar li jien miegħu ingawdi fis-sema is-saltna tiegħu. Amen.